Ġiet installata magna ġdida għal klassifikazzjoni tal-majjal lokali f'investimenti ieħor li qed isir fil-biċċerija pubblika. Dan ħabbru l-Ministru għall-Agrikoltura, is-Sajd u d-Drittijiet tal-Annimali Anton Refalo fejn spjega kif din il-magna tuża l-intelligenza artifiċjali biex b'mod awtomatiku jiġu determinati il-grad u l-valur fis-suq tal-karkassa tal-majjal. Dan il-proċess hu aktar iġeniku hekk kif ma jsir l-ebda kuntatt bejn il-laħam u l-apparat. Il-Ministru Refalo kompla jispjega li l-magna se tislet ukoll il-kejl u l-valur tas-suq tal-qatat kollha tal-karkassa tal-majjal, jiġifieri il-perżut, l-ispalla, iż-żaq u l-kustilji, waqt li se tindika wkoll kif għandha tiġi proċessata kull karkassa. Dan se jwassal biex l-għażla tal-karkassi tal-majjal issir fuq bażi ta' kwalità u għalhekk tippermetti lir-raħala biex ibbijaw il-laħam tagħhom skont il-kwalità. Ir-riċerka u l-innovazzjoni kif ukoll l-aspett diġitali huma importanti ħafna f'dan is-settur tal-agrikoltura, bidja u anki tas-sajd. Hawnhekk għall-ewwel darba fil-biċċerija fil-Marsa qegħdin nintroduċu magna illi hi stess tagħmel il-klassifikazzjoni tal-majjal. B'hekk aħna qegħdin nagħtu wkoll value for money lill-konsumatur Malti u Awċi. Sa dan it-tant id-direttur tal-biċċerija Stefan Kakija qal li permezz ta' din il-magna il-biċċerija qed tkompli ttejjeb l-operat tagħha u tolli l-kwalità tal-prodott tal-laħam lokali.